Fis-sena 2019 it-tfal jikkuntentaw b'affarijiet sempliċi jew jistennew affarijiet estravaganti man Santa Claus. Sinjur, kemm tonfoq rigali f'Milied? Ma nafx hemm nikkalkulax. Forsi 200 xi ħaġa hekk 250 dak l-ilma. Mhux dejjem l-istess. Jiena ma tantx nonfoq għax it-tfal tiegħi qegħdin barra. Allura nibgħatilhom bħal speċi dana, mbagħad jixtru minn hemmhekk. Jiddependi min ikolli nagħti. Jiddependi ħi. M'għandix idea, għadni ma bdejtx. Dejjem nagħti regali u ma nistax ngħidlek kemm nonfoq bejn wieħed u ieħor. Mhux dejjem l-istess. Dejjem għandek naħseb 300, 400. Ma tantx xejn ħi għax ma tantx ma nonfoqx. Għax ma tantx indirettant tiegħu. Skont. Regali fuq il-Milied jew nonfoq għax għandi 4 tfal u tfal ta' tfal. Nonfoqu sewa, mhux ħażin. Nafx skont xissib, għax ġili ngħidu mhux il-Milied ħanixtrih. Inti għandek tfal jew nepotijiet? Għandi 3 tfal u żewġ nepotijiet. 10 u 4 tfal fem? Mela għandi 3 tfal. Le, jien m'għandix. Għandi tfal tal-kuġini tiegħi, għandna tfal fil-familja. Nepotijiet għandi 5, ġifieri nonfilhom nara. Iva. Kemm tonfoqhom eżempju f'rigal wieħed? Wieħed, naf 50. 30, 40. Użem tonfoq tal-inqas 25-30 euros. Ifhimni mhux kollha l-istess ta' ifhimni żgħira mod. Tan-nofs mod u l-kbir mod ieħor għax għarusu. Forsi 50 kull wieħed. Wieħed jisu 70 euro. 50, 40 dak l-ilma. Ġeneralment nara kemm xiridu, hemm xi ħaġa speċjali li jridu. U nonfoqhom insomma. Milejtejna ma ntieħx la Maltija. Eżempju tagħti xi rigali żgħar. Ma nħobbx nagħti. Bejn min jixtilhom eżempju rigali ekstravaganti, eżempju jkunu jiswew il-flus. Fil-Milied le ta' ma naqbilx. Għax ma tixtrix rigal wieħed, tixtri ħafna iktar, jiġifieri tibbilanċa naqra. Le, ma naqbilx magħha jienu. Insomma, kulħadd hija fuq li jistgħu. Le assolutament, ma naqbilx le. Ma naħsibx li nasal saħem. Mhux skont il-but, skont il-but. Jiġifieri jekk kun jiflaħ iżjed, jagħmel sew. Le, ma naqbilx ta' ma rigal expensive jiena. Għax ifhimni t-tfal tal-lum mobiles, iPads u affarijiet hekk. Ifhimni as-such. Le, ma naqbilx magħhom jiena xi tfal mhux tal-mobile skont xeta. Mhux qed ngħidlek teenagers, imma pereżempju tifel ta' xar snin mhux ħan nimmaġinaħ b'xi mobile ta' 800 f'idejh. Junkel eżempju tablet ikun jiswa ħafna flus. Le, ma naqbilx magħhom jiena. Personali. Jiena nqis li skont kulħadd il-but tiegħu. Skont kulħadd il-but tiegħu u jekk tista' tonfoq, mek inti m'intix kapaċi biex tonfoq, toqgħodx tagħmel id-dejn biex tonfoq ir-rigali. Fimni, tittot attenta xi jkollok familja fejn ma nistax tkun li tonfoq kwantità kbira ta' flus, fimt? Timmodera skont il-pożizzjoni tiegħek. Skont il-budget mbagħad tal-persuna. Forsi kelli naqa' budget u li stajt forsi tax-xahar tajthom xi ħaġa qattaroli u l-ħuti u l-tfajla u hekk u l-missieri. X'taħseb eżempju fuq min jixtri rigali ekstravaganti li tfal tiegħu eżempju mobile jiswa 800. Taqbel magħhom? Le ta' Għaliex? Għax għatfall narhom ħafna jiena. Laqas għalija kważi, ħseb wara għatfall. Le, jiena ma laqas għalija ma nonfqu 800 jiena. Nimxi mal-età ta' tfal. Jekk ikunu kbar, tihom ta' kbar, jekk ikunu żgħar, tihom tal-età tagħhom. Jiena naħseb li għandek tagħtihom dak li jixtiequ ħalli japprezzawh. Fl-opinjoni tiegħi jien ma naqbilx magħhom. Fl-opinjoni tiegħi imma. Da jista' mhux kulħadd jaqbel miegħi. Għaw minn jgħidlek aħjar tablet mill-li toys, imma nippreferi toys mill-li tablet għat-tfal. Ifimni, titidderrihom u jagħmlu jieħdu naqra responsabilità u tal-flus, mhux għax nista' allura ħadak għalih. L-ewwel nies jekk ikunu tfal iridu jikbru bil-mod tagħhom. Kif pereżempju jien nafek suppost għandek tifel jew tifla qed jilgħab bit-toj, għandek it-tieħ tat-tifel li hu ittieħ affarijiet skont il-dik tiegħu. Dawk għalih għax imbagħad sakemm jikber da x'ħed taqbad tagħtih allura jekk inti diġà f'gajtu b'dawn l-affarijiet. Pereżempju bħali pensjonanti jien, ma nistax nagħti dar rigali kbar hekk. Imma l-qalb kollox fil-ħajja.